Waqt konferenza bit-tema Pajjiż ta' Kwalità, s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Agius-Galea ħabbar aktar investiment mill-Gvern fl-anzjanità fosthom dawk f'San Vincenz de Paul. Għal din ir-residenza huwa semma l-investiment fl-apparat u s-servizzi tal-aqwa kwalità fejn qal li din is-sena se jkunu qed jintemmu 5 snin ta' ristrutturar f'San Vincenz de Paul b'investiment ta' €1,000,000 fejn saħansitra ħajgawdu 64 resident ġdid. Semma tkabbir fil-blokka bi spazju ta' 800 metru kwadru għal ħasna tal-mediċina u aktar investiment f'apparat mediku bħal magna tal-bone density li waslet biex illum l-anzjani ma jkollhomx għalfejn jistennew għat-test tal-Adam. Agius-Galea semma l-ftuħ ta' razzett terapeutiku b'investiment ta' €700,000 l-introduzzjoni ta' kura intermedjarja li hija kunċett ġdid li l-anzjani fraġili ma jkollhomx għalfejn imorru Mater Dei u bekk ikompli jitnaqqas il-piż tax-xogħol fuq dan l-isptar. Is-Segretarju Parlamentari tenna dwar l-importanza ta' sistemi li dejjem qed jissaħħu fil-kura tal-anzjani u semma żieda ta' kliniċi speċjalizzati bħal tal-qalb u klinika speċjalizzata għal dawk bi problemi fin-nervituri fost oħrajn. Fil-verità s-sistema li ħajkonna wkoll ħanifirxu wkoll fuq diversi tipi ta' kura oħrajn, fosthom il-psikoġerjatrija, ir-renal unit, ġifieri allura il-kura tal-pazjenti li huma morda bil-kliewi li għandhom bżonn jaqattaw diversi ħin, ammont ta' ħin ukoll fuq il-magni tal-kliewi, ħankun qegħdin nagħmlu investiment hawnhekk permezz ta' 18 il-magna ġdida wkoll u allura ħajkollna sistema ta' sala għalihom ukoll. Ħajkollna wkoll sistema ta' kura paljattiva. Jiġifieri dawk l-anzjani tagħna li jkunu waslu fl-aħħar ta' ħajjithom li jkunu qegħdin jieħdu dik il-kura li għandna bżonn nafrulhom tant għoża u li ħanaraw ukoll li ħankunu qed nipprovduha hawnhekk permezz ukoll ta' sala oħra għalihom fejn dan ħajkunu qegħdin jieħdu din is-sistema ta' kura fl-aħjar mod possibbli b'tant għoża kemm għalihom imma anke wkoll għall-raba tagħhom li ħajkunu qegħdin viċin tagħhom f'dan il-mumenti tant partikolari. U tkellem ukoll fuq l-importanza li jsir taħriġ għal ħaddiema fir-residenza fit-tul San Vincenz de Paul. Dan ħalli t-tim multidixxiplinarju ikollu l-ħiliet meħtieġa sabiex l-anzjan ikollu kura iktar holistika u individwali u bekk titjieb il-kwalità ta' ħajja fost l-anzjani tagħna.